Beda uffiċjalment ix-xogħol biex il-ħażna tal-fuel tibda ssir f'impjant iktar modern f'Ħassabtan u mhux aktar fit-tankijiet li jinsabu fil-qalba tar-residenti ta' Birzebbuġa. L-iffirmar tal-ftehim sar il-ħamis wara nofsinhar bejn l-uffiċjali tal-kumpanija Enemed u rappreżentanti tal-kumpaniji li se jaħdmu fuq dan il-proġett li se jsir b'investiment totali ta' 70 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Enemed Kevin Kirkop spjega kif iż-żona magħżula se telimina problema ambjentali li kienet inħolqot f'Birzebbuġa. Qegħdin f'impjant fejn l-erja hija relattivament ristretta u l-barra minn kull periklu għall-pubbliku. Ħsibna wkoll li nsibu erja fejn ma jkunx jista' jsir żvilupp aktar il qudiem. B'hekk qed insolvu problema li qalet fil-passat meta kien hemm it-tankijiet waħedhom resqu n-nies lejhom. L-iffirmar sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi li fakkar kif l-impjant il-ġdid se jkun iktar modern u iktar sikur. Hemmhekk se jkun hemm ħanejtek li teknoloġija moderna ħafna fejn allura jkun hemm safety iktar u anke fejn jidħol l-aspett ambjentali ħaddan konsiderazzjoni wkoll it-teknoloġija li hawn illum u qed naraw li nimxu anke wkoll skont il-pariri li tawna lera wkoll. Waqt l-iffirmar li sar fl-uffiċini tal-Enemed f'Ħalluqa, Kirkop ħabbar ukoll li jinsab fi stadju avvanzat il-proċess biex tkun imtejba il-ħażna tal-fuel fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-airport ukoll kien hemm bżonn li jsiru upgrades għal snin twal u issa qegħdin fil-fażi fejn f'xarejn oħra nkunu wasalna biex niffirmaw kuntratti wkoll ħanamlu upgrade tal-impjant tal-airport li l-investiment bejn huwa bejn 10 u 12 miljun oħra. Spjega kif dan huwa wieħed minn sensiela ta' proġetti li l-Enemed se tkun qed twettaq bilan li jkunu mtejba l-impjanti u l-infrastrutturi kritika tal-pajjiż biex bekk ikunu skont dak meħtieġ.